Kendra, tifla ta' 5 snin li feta daqshekk tenera diġà kellha dduq mill-qrusa li taf toffri l-ħajja, dan hekk kif ta' sena u 8 xhur feġġilha tumur f'għajnejha. Jolene Kassar, Kendra li magħha batit it-triq kollha, għaltilna kif żjara sant it-tabib minħabba ftit denni li telala t-tifla spiċċa wassal biex jinstabilha t-tumur f'għajnejha. Stqarret li kien it-tabib li bata fit-taqsima tal-jenti biex hemmhekk indunaw li t-tifla kellha retinoblastoma. Stqarret li din l-aħbar kienet bħal sajjetta fil-bnazzi. Huma mill-ewwel qalulna li titneħħa l-għajn għax il-grade kien kbir. Dak il-ħin tieħu xokk. Laqas kun taf x'inhu jiġri, ma trida fuq ħadd taħseb wara fuq it-tfal tiegħek. Minn hemm bdew l-arranġamenti sabiex fi ftit jiem hija kienet mat-tifla tagħha fl-Ingilterra sabiex tingħata t-trattament meħtieġ. Minħabba l-gravità tat-tumur għalula li għajn it-tifla kellha titneħħa biex hi tkun tista' tgħix. Stqarret li d-daqqa ta' penna li kellha tagħmel biex tagħti l-kunsens tagħha għall-operazzjoni kienet l-itqal ħaġa li qatt kellha tagħmel f'ħajjitha iżda ma kellix triq oħra. L-iktar ħaġa diffiċli li tittifferma biex titneħħajn it-tifla tiegħek. M'għandekx option fis-sens jew titneħħa l-għajn jew tmut. Fis-sens u li ma nistax jew inti donor ma jista' jsir xejn qatt. Biex titla l-Ingilterra, Jolene kellha tħalli żewġ titfal oħra Malta u spjegat kif il-pis finanzjarju huwa wkoll wieħed kbir, hekk kif Kendra kellha tibqa' titla l-Ingilterra kull xahrejn għat-trattament. Dan fil-waqt li Malta wkoll ingħatat żewġ ċikli ta' kimoterapija sabiex ikunu ċerti li t-tumur ma jkunx infirex għal partijiet oħra ta' ġisimha. Stqarret li f'dan kollu l-għajnuna tal-Malta Community Chest Fund kienet kruċjali. Li kieku ma jkunx għal Community Chest Fund jibsa biex titla kull xarej. Llum il-ġurnata mhux qed nitilgħu kull xarej, imma qed nitilgħu kull 6 xhur. Jibsa biex ikollok 3 tfal. Il-pis ikun kbir, fis-sens trid tiekol, trid tieħu ħsiebha, trid titla' magħha. Din l-għajnuna illum Kendra tista' tibqa' tgħix ħajjitha b'mod normali filwaqt li tkun tista' tibqa' titla l-Ingilterra għal viżti meħtieġa. L-appell jibqa' biex il-Malta Community Chest Fund tibqa' tirċievi l-għajnuna, partikolarment nhar il-Ħadd li ġej waqt il-maratona ġbir ta' fondi.